kien l-aħħar kliem li qalt li. I can't live if living is without you. Għalt li kif wasalna fejn ida għalt li għada niġi għalikom u morru l-bahar fil-ħodu, xaħna l-ħadd dejjem ġurnata bahar. Daw kienu ġi around 11, 11:30, and that's it. Satirta fil-ħodu ħadna t-telefonata. Kien sibt bħal oħrajn ta' 30 sen ilu meta fl-età ta' 12 sena ġili Nattar tilfet lill-omma. Mill-provi li tresqu l-qorti ħareġ li b'mod aċċidentali missiera stess qatel lill-omma ftit sigħat biss wara li kienu flimkien. Spjegat li omma kienet xtrat pistola għal raġunijiet ta' sigurtà minħabba li kienet qatta ħafna ħin waħda d-dar għax missiera kien jaħdem sigħat twal. Ma kienux jafu li fih żewġ barra l fih. Biex jurija kif tfaqqa, ovvjament dan il-gan, u joħodha eżatt minn hawnhekk. Laqqas saf li mietet, u mietet bid-bissima, ħadd ma spjegali x'ġara, għalina missieri qatilha. Kienu l-klim li bdiet tgħid in-nanna dak u ma tijiex tort. Dan sar seħħ fawissu f'Settembru bdejt sekondarja, so tista' timmaġina l-għar żmien. So yes, kien hemm kliem li kien ikun aħrax. Miskina dik li qatel l-omma missiera. Ma TVM News ġili Nattar tqarret li ma kellix ċans tipproċessa dak li ġara. Għax in-nanna li għamlet irriplejsjat il-familja f'daqqa. Ġifieri bħal meta ħażbet illi issa naqqadhom kulħadd jgħix taħdar waħda qisu qatt ma ġara xejn. Bir-ritratt tagħha bil-memorja tagħha u li nsemmuha should be okay. And it was okay minn barra, pero minn ġewwa x'imkien ma splodejt qatt. Allura nisplodi u nisvoga u nibki ftit kull sena. Qalet li minkejja kollox, baqgħet ta' spalla l-missiera li għadu jgħix din il-ħolma kera. Dan kien accident, sar quddiem kien hemm nies preżenti, ġie liberat mill-ewwel, però qatt ma kien liberat mill-guilt feeling. ċertu perjodu ta' li ma nistħi ngħid xejn kien ta' taqlib kbir u mewġ kbir li 3/4 minnu kkawżajtu jien bidejja. Għażilt illi nibda l-mentoring u l-vocal coaching. Bdejt din l-esperjenza, sibt minn ħabni, sibt minn hemmen f'dak li bdejt nara jien, u llum nista' ngħidlek illi jiena vera ferħana. I'm living is without you.